Il-Partit Nazzjonalista dejjem hemmen fil-kunsilli lokali konxu mill-fatt li l-ħidma tagħhom tolqot lin-nies b'mod aktar mill-qrib u ħolqa mill-aktar importanti fil-ħidma tal-kunsilli id-dik tas-segretarji eżekuttivi li huma l-mutur amministrattiv ta' din il-ħidma kollha. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt laqa mal-Assoċjazzjoni Nazzjonali tas-Segretarji Eżekuttivi tal-Kunsilli Lokali l-ANSEK, laqa oħra minn sensiela li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista fuq pjattaformi online ma' setturi differenti tas-soċjetà biex jifhem aktar l-isfidi ewlenin li qed taħabtu wiċċhom magħhom kaġun tal-pandemija. Adrian Delija kompla li b'dawn il-laqat il-Partit Nazzjonalista jrid jara wkoll li jittieħdu l-aħjar deċiżjonijiet għal meta tgħaddi l-pandemija fil-waqt li jtenni l-impenn tiegħu li l-kuntatt bil-pjattaformi virtwali jibqa' attiv anke fil-futur. Minnaħa tiegħu il-President tal-Assoċjazzjoni Paul Gatt fakkar fl-impenn tas-Segretarji Eżekuttivi biex jaraw li jkun offrut l-aktar servizz professjonali possibbli u tenna l-apprezzament tiegħu personali u ta' sħabu fl-assoċjazzjoni għall-appoġġ li qed jirċievu mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Minnaħa l-oħra u nnota kif bit-twaqqif tagħhom il-gvern ta' dak iż-żmien kien jagħti l-ispazju kollu lill-kunsilli għax jemmen li dawn jafu eżatt il-bżonnijiet tal-lokalità. Iżda llum is-segretarji eżekuttivi qed jirċievu emails direttament mingħand ministri jew uffiċjali f'ministeri ħafna drabi b'xewqa tal-ministri stess. Matul il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-Viċi Kap għall-ħidma fil-Parlament David Agius, mill-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Kunsilli Lokali Karl Guder u mill-Koordinatur tal-Partit għall-Kunsilli Lokali Charles Bonello.